Sal-ħarifa tas-sena d-dieħla Malta se tesperjenza l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ minn tbassir li għadha kif ħarġet il-Kummissjoni Ewropea. Skont il-Kummissjoni Ewropea, Malta u l-Slovakkja se jkollhom l-akbar tkabbir fil-prodott domestiku gross fil-ħarifa tal-2022. Fil-fatt l-ekonomija ta' Malta mistennija tikber b'5.4% darba u nofs aktar mill-medja Ewropea. L-ekonomija ta' Malta se tesperjenza tkabbir ferm akbar mill-medja fiż-żona euro u l-medja Ewropea. Il-Ġermanja meqjusa bħala il-mutur ekonomiku tal-Ewropa fil-ħarifa tal-2022 it-tkabbir mistenni jkun ta' 3.1%, dan ifisser 2.3% inqas minn Malta. Jirriżulta wkoll li fil-ħarifa tas-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija se tkun iktar minn 3 darbiet akbar mill-ekonomija medja taż-żona euro u iktar minn 6 darbiet akbar mill-ekonomija medja Ewropea. Dan hekk kif fil-ħarifa tal-2022 il-prodott domestiku gross ta' pajjiżna se jkun ta' 1.9% filwaqt li dak tal-medja fiż-żona euro se jkun ta' 0.6% taħt iż-żero. Dan filwaqt li dak tal-medja Ewropea se jkun ta' 0.3% taħt iż-żero. It-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea juri li pajjiżna se jkun irkupra ekonomikament sas-sena d-dieħla. Il-Kummissjoni Ewropea semmiet kif sa tmiem is-sena d-dieħla is-settur turistiku f'Malta mistenni jkun irkupra u jilħaq kważi il-livelli ta' qabel il-pandemija. Intqal ukoll kif l-impatt ekonomiku li ħalliet il-pandemija fuq Malta ġie mitigat bil-miżuri tal-Gvern li taw stimulu lill-ekonomija. Brabta ma' dan it-tbassir pożittiv dwar Malta mill-Kummissjoni Ewropea, il-Gvern qal li dan kollu jikkonferma kemm il-miżuri li qed jieħu l-Gvern huma mistennija li jwasslu għal riġenerazzjoni tal-ekonomija Maltija. Il-Gvern qal li minkejja l-importanza tat-turiżmu għal pajjiżna, il-Kummissjoni Ewropea nnotat kif il-programm ta' tilqim għal COVID-19 kif ukoll ir-kupru tad-domanda domestika mistenni jwassal għal tkabbir qawwi fl-ekonomija Maltija din is-sena. Fil-fatt it-tkabbir fl-2021 għal pajjiżna huwa mistenni li jkun aqwa mill-medja Ewropea, 4.5% f'Malta u 3.7% fl-Unjoni Ewropea. Il-Gvern nnota wkoll it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea ma jinkludix l-impatt pożittiv li mistennija jkollhom il-fondi ġodda Ewropej fejn is-sena l-oħra l-Gvern immexxi minn Robert Abela kiseb l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej għal Malta. Fid-dawl ta' dan, l-esperti tal-Kummissjoni Ewropea sostnew li fir-realtà it-tkabbir ta' pajjiżna jista' jkun aktar minn dak imbassar. Il-Gvern laqa' dan it-tbassir pożittiv filwaqt li saħaq kif qiegħed fil-proċess li finalizza l-pjan strateġiku ta' kif se jintużaw il-fondi Ewropej. Fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela laqa' l-fatt li pajjiżna huwa l-aktar stat membru fl-Unjoni Ewropea li se jikber ekonomikament is-sena d-dieħla. Qal li flimkien bħala tim wieħed offrejna spalla lin-negozju u l-familji u issa żmien li nibdew inħarsu l-qudiem biex ngħixu fi prosperità ġdida.